Minkejja li l-Partit Laburista tela fil-Gvern blajta li se jkun il-Partit tal-ħaddiema, illum il-ħaddiema ma jissemmew qatt fid-diskorsi ta' Joseph Muscat li jiftaħar li hu pro-business imma abbanduna l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt li kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tas-Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista li matula spikkat il-weġa ta' numru ta' ħaddiema tal-Enemalta li kienu preżenti u semmew kif taħt dan il-gvern għalaw transfers ġew umiljati u saħansitra tilfu eluf mill-paga tagħhom. L-esperjenza qarsa ta' dawn il-ħaddiema irriflessa wkoll fis-sitwazzjoni attwali tal-ħaddiema tal-Ermalta li jinsabu flama dwar il-post tax-xogħol tagħhom, kif ukoll il-ħaddiema li tilfu x-xogħol mid-delaru. Fl-istess waqt il-medja tal-Partit Laburista kienet qed tiftaħar li f'din il-kumpanija minflok se jsir investiment. Suppost dan hu gvern li jiġġieled il-prekarjat imma l-prekarjat wara 3 snin għadu hemm saħansitra fl-impjiegi mal-gvern b'ħaddiema li jitħallsu bil-paga minima, spjega Simon Busuttil. Fakkar li saħansitra anke minn suppost qed jaqbes għal ħaddiema jiġifieri l-General Workers Union issa qed tiffanga tant li kien l-Awditur Ġenerali stess li kkundanna lill-Union f'rapport li ppubblika riċentament. Il-Partit Nazzjonalista wkoll hu pro-business stqarr Simon Busuttil imma mhux lest li jagħmel dan billi jabbanduna lil ħaddiema. Irridu nkunu favur il-ħaddiema la darba l-Partit Laburista abbandunhom u bil-ħidma tagħna irridu nofrulhom id-dar li l-Gvern Laburista ħallihom orfni minnha. Matul l-istess laqgħa ġenerali annwali, il-Fera tas-Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista ippreżentat 60 proposta miġbura f'rapport li ħarġu wara sentejn ta' laqgħat ta' konsultazzjoni ma' ħaddiema minn kull qasam tal-ħajja blan li jtejbu l-ħajja u l-futur tagħhom. Matul il-laqgħa ġenerali annwali ġew approvati numru ta' rapporti li fuq kollox urew kif din il-Fera baqgħet attiva matul is-sena kollha u minkejja li m'għandix sorsi ta' dħul xorta waħda ħalliet impatt b'numru ta' inizjattivi kostanti. Attendew ukoll numru ta' uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista fosthom Ann Fenech li mexxiet il-laqgħa u fid-diskors tagħha fisret l-SHPN bħala fera importanti fi żminijiet fejn il-ħaddiema ġew abbandunati mill-Gvern u għandhom bżonn qawwi li jkollhom lil xi ħadd li jiddefendihom.